Din is-sena hija sena speċjali għall-Ordni tal-Predikaturi minħabba li matul din is-sena ċelebraw it-800 anniversarju minn meta San Dominku rċieva l-approvazzjoni li jwaqqaf dan l-ordni. Missjoni partikolari, missjoni tax-xandir tal-kelma ta' Alla, missjoni tal-predikazzjoni. San Dominku kellu dan lan li jxandar il-kelma ta' Alla lid-dinja kollha. Fil-fatt illum l-Ordni Dominikan insebuh imxerret mad-dinja kollha. Min jaf kemm tul dawn it-800 sena, patrijiet, sorrijiet u lajċi Dominikani u fratelli kooperaturi xandru l-kelma ta' Alla mad-dinja kollha. Propju għall-Provinċja Dominikana Maltija għedna wkoll hija okkażjoni speċjali minħabba li din is-sena fis-7 ta' Mejju jinser niġi ordnat diaknu. Għedna huwa pass importanti fil-vokazzjoni tiegħi fejn il-Knisja ser tafdal li dan il-Ministeru tad Djakonat li aspett importanti minnu huwa ix-xandir tal-kelma, l-predikazzjoni. Hekk hemm importanti li anke matul din is-sena tal-ġublew tal-Ordni tal-Predikaturi titolbu l-aktar vokazzjonijiet biex aktar żgħażagħ jingħataw għall-predikazzjoni. Għalhekk inħeġġukom biex nhar is-sibt 7 ta' Mejju tingħaqdu magħna għal din l-ordinazzjoni, tingħaqdu mal-Provinċja Dominikana għall-ordinazzjoni tad-Djakonat tiegħi fejn jisser nirċievi dan is-sagrament fil-grad tal-Ordni tad-Djakonat fejn dan is-sagrament iħalli dak li nsejħulu l-karattru ta' għaddej, ta' Kristu bħala għaddej. Kristu li ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. U hekk jiena bħala Dominikan għandi missjoni importanti li nxandar il-kelma ta' Alla, li naqdi lill-poplu ta' Alla biex xandir tal-kelma ta' Alla.